Il-President tar-Repubblika Mary Louise Colejro Preca kellha ħsieb ċar ħafna meta mitluba tikkummenta dwar id-dibattitu li nqabad dwar jekk għandux ikun hemm kwoti ta' nisa fil-Parlament. Qalet li ma nistgħux ma nagħmlu xejn. Iddikjarat dan f'intervista li se tixxandar illejla fil-programm Arena dwar is-suġġett. Qegħdin f'qagħda fejn ma nistgħux ma nagħmlux xi ħaġa, sekk għandix tkun kwota jew xi ħaġa oħra, xi tip ta' positive action. Bil-forsi tissir u għaliex. Aħna 70 sena, in-nisa Maltin li kellna li għandna dritt tal-vot. F'70 sena rnexxilna. Biss 13% tal-parlamentari tagħna jkunu nisa. 13%. Fi kliem il-President dan u ferm inqas mill-ugwaljanza li suppost teżisti. Bir-ritmu tal-aħħar snin, qalet il-President, dan il-pass sejħu iktar minn 260 sena. Hawn appellat li l-pajjiż m'għandux jibża mid-deċiżjonijiet. Ma jimpurtax billi jkollna l-kontroversja, dik iġġib id-diskussjoni, dik iġġib l-istimulu tal-ħsieb u ġġib allura l-opportunità biex aħna meta niddeċiedu x'għandu jkun il-mod ta' kif aħna nassiguraw rappreżentanza aktar ekwa tan-nisa fuq livell parlamentari fejn jittieħdu l-aqwa deċiżjonijiet ta' dan il-pajjiż, hemmhekk allura aħna nkunu nistgħu nażlu l-aħjar. Il-President Colejro Preca irreferit għal sistemi li jużaw pajjiżi differenti, però mhijiex biss id-deċiżjoni tal-kwota li trid tittieħed. Fil-programm Arena l-President qalet li rridu nassiguraw li l-partiti politiċi ikunu tassew ambjent fejn mara tista' taħdem. Hemm bżonn il-partiti tagħna tassew jinkoraġixxu lin-nisa jersqu l-quddiem biex jikkandidaw irwieħhom fl-elezzjoni. Irridu nagħtu training lin-nisa wkoll ħalli nassiguraw li jkun hemm aktar nisa li jħossuhom konfidenti biżżejjed biex jersqu l-quddiem. Fuq long term irridu naħdmu wkoll fl-iskejjel mat-tfal u żgħażagħ tagħna. Ħalli tiġi naturali li inti tersaq il-quddiem. Imma wkoll għandna bżonn li jkollna l-istrutturi li jkunu f'posthom.